Il-ħtieġa li tkun miġġielda aktar l-evażjoni tat-taxxa hija t-talba ewlenija li l-FATF għamlet lill-Gvern Malti biex il-pajjiż ma jibqax aktar greylisted. L-FATF li waħda mill-akbar organizzazzjonijiet internazzjonali li tikklassifika lil pajjiżi fil-ġlieda tagħhom kontra l-ħasil tal-flus qalet li l-Gvern irid jikkonferma li l-informazzjoni tas-sidien tal-kumpaniji tkun korretta u li tittieħed azzjoni meta dan ma jkunx il-każ. Barra minn hekk il-Gvern għandu jara li jagħti aktar riżorsi lill-FIU ħalli din tkun tista' tappoġġja aktar lill-awtoritajiet fil-ġlieda kontra l-evażjoni tat-taxxa u l-ħasil tal-flus. Dan fil-waqt li l-FIU tassisti lill-awtoritajiet tal-pajjiż fl-investigazzjonijiet. Id-deċiżjoni li pajjiżna jkun greylisted qed tinkwieta lil setturi differenti fosthom dak tal-iGaming. Fil-fatt Pierre Lind li hu persuna prominenti f'dan is-settur qal li l-fatt li Malta spiċċat fil-greylist se tagħmel ħsara lir reputazzjoni ta' pajjiżna. Barra minn hekk issa li kumpaniji internazzjonali kbar jistgħu jikkunsidraw li jażlu pajjiż ieħor fejn jinvestu. It's the optics here for the kind of individual organizations, for example, that are operating from Malta that potentially can be damaging, right? So if you're an iGaming company, for example, and you're based in Malta, the optics from the rest of the world to do business with you, being operated from a grey-listed company is what can affect these organizations negatively, as an example of this list. So. Waċċandira fuq l-internet u kien akkumpanjat mill-konsulent finanzjarju Malti Julian Buħaġar li qabbel din is-sitwazzjoni ma' meta l-Iżlanda li wkoll għandha ekonomija ta' gżira bħal Malta batiet għax kienet fi greylist għal sena sħiħa. Iżda fuq kollox, riżultat bħal dan jaffettwa wkoll is-sentiment tal-poplu li jista' jwassal biex in-nies jonfqu anqas jew waqfu l-infiq għal kollox. Sentiment, as we all know, drives markets. And it drives investment, it drives whether you want to buy that new car, it drives whether you actually want to buy that new house that's on the market and you've overbid for it. That affects a lot of things, right? Lind u Buħaġar fakru fl-iżbalji amministrattivi li l-Gvern Laburista għamel fl-aħħar snin, iżda anke fl-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja li kollha waslu għal dan ir-riżultat. When you factor in the passport scheme, when you factor in the taxation element, when you factor in that, let's be honest about it, we have to mention that a journalist was murdered in the last 4 years for actually talking about money laundering, right? And we do suspect, and the whole island suspects, together with the whole journalistic industry, that this was actually related to money laundering. Then, unfortunately, I think the powers that be cannot afford not to take a specific moral stand on ensuring that these things are properly rectified, that the perpetrators are properly seen to, and importantly, the island is seen on a recovery. Minnaħat tiegħu Julian Buħaġar appella biex l-iskema tal-beħ tal-passaporti titwarrab la darba din ġabet diversi reazzjonijiet negattivi fost l-oħrajn mill-Istati Uniti. I actually think the passport scheme will have to be scrapped. I think there'll be significant pressure on it to be scrapped now, because it was definitely one of the issues that upset the US the most, and possibly the UK, because the UK media has always been about the passport scheme. Qudiem dawn iċ-ċirkostanzi ħafna qed jesprimu appoġġ għal proposta tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg li mill-aktar fis jinħoloq task force nazzjonali ħalli flimkien noħorġu mis-sitwazzjoni li ninsabu fiha. Ejjew madwar il-mejda biex nagħmlu dak illi hemm bżonn biex verament inkunu qegħdin naħdmu favur pajjiżna. Kull stakeholder għandu interessi tiegħu, però għandu fuq kollox l-interess prinċipali li huwa Malta. U allura kif ukoll il-Partit Nazzjonalista għandu ukoll l-ewwel interess tiegħu il-Malta, jiena nemmen illi l-koll flimkien nistgħu madwar mejda nkomplu nitkellmu, nisimgħu lil xulxin u b'umiltà anki naslu għal aġenda waħda biex verament Malta tiġi l-ewwel u qabel kollox. Messaġġ favur l-għaqda nazzjonali f'dan il-mument diffiċli għal pajjiż kollu.